Preview. Preview. Buonasera l-kulħadd, Antonello Beda jtikom merħba l-programm 180 mis-sensiela Mixzone. Raġuni li qed taraw il-wiċċi l-lejla hija raġuni li minħabba il-video ta' dalodu fejn propja kellna noħorġu reazzjoni għal Grand Prix tal-Ġappun. It was a total write-off, kien video mimli problemi tekniċi u għal daqstant bħala tibda l-produzzjoni ħassejna illi kien fid-dmir tagħna illi niskrapjaw dak il-video nidħlu l-lejla u nerġgħu nitkellmu fuq il-Grand Prix tal-Ġappun kif suppost, biex anki min qiegħed isegwina ikun jaf eżattament konna qegħdin ngħidu, aħna ngħidu u wkoll min irid jinteraġixxi magħna, nfakrukom li qegħdin f'xandira diretta. Sewjien u sew iżjed tard Joseph Magri u Kyle Parnis għal daqstant nħeġġukom x'tintervjenu u tikkummentaw magħna fuq dak kollu li jkun meħtieġ fejn tidħol għalissa f'din l-ewwel parti il-Grand Prix tal-Ġappun. Nibdew billi minnu fih intukom il-riżultati ta' telqa ta' dalodu fejn rajna l-Red Bull iġibu doppjetta b'Max Verstappen jirbaħ fuq Sergio Perez, Carlos Sainz jispiċċa it-tielet għal Ferrari b'Charles Leclerc ir-raba, Lando Norris il-ħames fuq McLaren, is-sitta Fernando Alonso fuq Aston Martin, il-Mercedes ta' George Russell is-seba' Oscar Piastri 8 fuq McLaren Mercedes, il-Mercedes l-oħra ta' Sir Lewis Hamilton. Fid-disa post u fl-10 pożizzjoni Yuki Tsunoda tal-V-Carb Honda. L-aktar dawra veloċi għamilha Max Verstappen ħin ta' minuta 33.706, dawra li saret 3 laps mit-tmiem għal daqstant ukoll il-Max nistgħu ngħidu illi għamel minn sweep illum. Niġu ukoll biex naraw l-istatistika illi ippreparalna Andrew għal din it-tellieqa. Din kienet Tsunoda kien il-ħames sewwieq Ġappuniż illi spiċċa t-tellieqa ta' pajjiżu fil-punti wara Takuma Sato, Aguri Suzuki, Satoru Nakajima u Kamui Kobayashi. Din kienet 30 rebħa minn pole position għal Max Verstappen fil-waqt illi numru 3, il-numru tal-karozza ta' Daniel Ricciardo kif ukoll il-numru ta' drabi illi l-Awstraljan irtira fl-ewwel dawra matul il-karra tiegħu u propju minn hawnhekk se nibdew minn dak l-inċident li kien hemm fit-tluq bejn Alexander Albon u Daniel Ricciardo. Inċident li fil-fema tiegħi ħajkompli jitfa' iżjed pressjoni fuq is-sewq Awstraljan illi għandu bżonn ċaqlaq ġib riżultati
mara kemm jista' jkun ila lix il-pressjoni u nafu kemm Helmut Marko il-kbir tal-tim tal-Red Bull mhux se jistenna riżultati imma jaqbad u jqaċċat kif skontu meta jkun hemm il-ħtieġa. Jiena fil-fema tiegħi t-tort kien ta' Ricciardo dan l-inċident li wkoll sewa l-bandiera l-ħamra minħabba li kien hemm xi ħsara fil-barriers ta' trakka. Ila għaliex waqt it-tluq kien qed jagħti l-attenzjoni biss naħa waħda ta' trakka, ma kienx qed jara x'inhu jiġri madwaru bil-birja, eccetera. Ma kien qed jagħti każ il-Stroll illi kien ġej minn fuq ix-xellug tiegħu u ma kienx qed jagħti każ minn naħa l-oħra kien ġej għalbum fuq il-Williams li kien qed jipprova wkoll joħodlu il-post bil-konsegwenza illi kellna dan l-inċident bejn l-Awstraljan u t-Tajlandiż. Fortunatament mingħajr konsegwenzi għas-sewwieqa. Kien inċident ukoll ifakkarni f'inċident simili li kellu Jean Alesi f'Suzuka 96 meta ukoll irtira propju fil-punt fejn kellna dak l-inċident imma dik id-darba kien jinvolvi l-Alesi biss u fortunatament ma kienx hemm bżonn b'nadar ħomor qed ngħid fortunatament minħabba l-fatt li l-eżitu finali ta' dik it-tellieqa kienet Damon Hill champion tad-dinja. Niġu għal żminijiet tal-lum imma u llum nistgħu ngħidu illi Verstappen u Perez għamlu prattikament dak li kien mistenni minnhom u wara daqqa ta' ħarta miksuba ġewwa l-Awstralja darba Normal Service was resumed Verstappen kellu rebħa tista' tgħid komda ta' 12 sekonda fuq sieħbu u 20 sekonda fuq minn ġittielet. U kien suċċess mingħajr ebda problemi. Fil-fattu l-lum ukoll ħal clean sweep għal ġbaqa sejjer bil-aktar leb veloċi tat-telliqa kif għadna kemm rajna. Sergio Perez spiċċattini konferma ta' superjorità ta' Red Bull ġewwa Suzuka u tajjeb ngħidu li din is-sena minn erba' titlila kellna erba' one-twos. It-tlieta tar Red Bull u il-one-two li kellhom il-Ferrari ġewwa l-Awstralja. Ferrari illi ħadu il-podju ġew it-tielet u ir-raba'. U dan kien podju illi sinċerament weġġani ftit, qed ngħid weġġani ftit il għaliex fil-fema f'ira u umli tiegħi dan kien podju ta' McLaren imma bħas-soltu l-istrateġiji bażwija tat-tim għal dik kienet l-idea tiegħi waqt il-ħin tat-tellieqa swew podju lil Norris. Biss sakemm jiena waqt it-tellieqa kont fl-eqqel tad-dadija furjata għal darb'oħra bla kliem kont u nipprova noħodha qatta bl-ħabel kontra l-istrateġisti tagħna li jiena x-xorta nibqa' nqis bħala ħmir. Dlong f'din iċ-ċek li għandna bejn id-dipartiment tal-F1 jitfaċċa s-Sur Andrew Zard u jgħidli Antonello għandek żball ħabib. Huwa propju huwa propju għalhekk ukoll illi fil-fatt Andrew xtaq jidħol dalgħodu x'beda jfehmni x'ġara u ma ġarax u peress li nduna l-kont naqra f'tada dija għal naħseb aħjar idħol jien nispjega. Andrew sfortunatament ma setax jingħaqad magħna lejla imma minkejja dana il-ħabib tagħna is-Sur Żarb ħalla dan il-messaġġ biex forsi ifhem lili l-ewwel wieħed u li b'xi mod irnexxielu jikkonvinċini wkoll kif ukoll nispera illi tifhmu il-mod ċar kif Andrew Żarb irnexxielu wkoll jispjega ir-raġuni għalfejn il-Ferrari ħadu l-podju fit-trakka u mhux minħabba l-istrateġiji bażwija tat-tim tal-McLaren. Mela, nisimgħu l-Andrew u mbagħad inkomplu nitkellmu aħna. Insellimlek Antonello passoltu grazzi tal-opportunità
li tajtni biex nkun għaw miegħek illum f'din ir-reazzjoni għal-telli għalli kellna ta' Suzuka ġewwa Suzuka dal-għodu. Inti qed li fil-fema tiegħek il-McLaren illum ramaw l-opportunità ta' podju, tielet post Lando Norris, iżda ikolli ngħid li ma naħsibx li kien il-każ. Kif rajna fit-telliqa jidher li kien il-25-26 dawra tat-telliqa, il-korreġini jekk sejjer żbaljat, fej Charles Leclerc u Lando Norris, Charles Leclerc kien qudiem Lando Norris f'dak il-ħin daħlu għal pit stop. Tajb, infakru n-nies, Charles Leclerc kien beda qabel mediums, kif taf, kif inti rajt, u ma kienx biddilhom sa dak il-punt, waqt Lando Norris kien beda medium tires, kien mara l-setta hards, u mat kien ħarġa jbiddel u fi fattek kamer ġa biddel għal setta hards. Fil-verità, waħda minn raġunijiet għalfejn McLaren tilfu l-bot juħlum u għal-fat li Charles Leclerc irnexxielu jibqa' barra għal tant żmien b'dawk il-medium tires. Għaliex effettivament dawar it-telliqa tiegħu minn waħda ta' ġiex waqfit għal waqfa waħda biss. Oħra, f'dak il-punt, mela Charles Leclerc daħal fil-pits dak il-ħin, ma nsewx li kien qoddim Lando Norris meta daħal biftit għax kien għadu kemm ħasba żgħir fil-kantuniera Degner, ftit qabel f'Degner tu, iżda kien għadu qoddiemu. Daħal Charles Leclerc u għake ovvjament daħal Lando Norris. Is-inti qed tgħid li forsi McLaren missom stennew ġiex tliet dawri oħra biex daħlu Lando Norris u daħlu iktar tard. Fil-verità kien hemm żewġ fatturi li nispjegalek għalfej għalkemm kienet forsi fil-verità ma naħsibx li kienet issalvalhom il-podium. L-ewwel waħda. Mela ejna assumu li Charles Leclerc daħal, dak meta daħal. U l-McLaren iddeċidew li ħallu Lando Norris barra. F'dak il-każ, ngħidu Lando Norris għalluh ġiex dawriet, anke forsi xi sitta pereżempju, x'kienet tkun il-problema? Charles Leclerc kien jara id-distak biżżejjed bit-tires riski tiegħu, bit-tire degradation li anke kienet ikollu Lando Norris, u kien ikun hemm ġiex fatturi l-ewwel nies Lando Norris xorta kien joħroġ wara Charles Leclerc. Vera kien ikollu l-vantaġġ tat-tajer, imma sinċerament naħseb ir-race pace tal-McLaren ma kienx veloċi biżżejjed daqs tal-Ferrari, allura fil-verità ma naħsibx li kienet tiswal ħafna dik it-tire advantage u ma kienx tkun neċessarjament enormi laqqas. Fil-verità inti tista' jkollok 10 laps tire advantage jekk il-karozza tiegħek mhijiex veloċi biżżejjed, it-tire advantage waħdu mhux ħajjejnek, mhux ħajweġġak imma mhux ħatagħmel id-differenza meħtieġa. Oħra kieku baqa' barra Lando Norris, trid tiftakar li kellu l-Carlos Sainz eżatt warajh dak il-ħin. Allura kien hemm riskju ieħor. Ejja ngħidu li Lando Norris baqa barra u nibqgħu nassumu li Charles Leclerc daħal. Ir-riskju li ieħor kien li kieku baqa barra Lando Norris li Carlos Sainz kien jidħol kważi mill-ewwel anke dawra wara. Anke kieku McLaren iddeċidew li jġeddu l-istint ta' Norris anke konxi tal-fatt li Charles Leclerc effettivament kien żamm it-track position at that point. Dak il-punt u Carlos Sainz kienu għadu fil-ġrida ma' Carlos Sainz. Kien hemm riskju li Carlos Sainz jagħmel dak li sejħulu l-undercut, jiġifieri Carlos Sainz jidħol qabel Lando Norris, juża dak it-tires friski biex sakemm Lando Norris jidħol fil-pits, meta Lando Norris jidħol fil-pits,
Carlos Sainz jilħaq jala id-distak biżejjed sabiex Lando Norris jerġa' joħroġ waraj, jiġifieri fil-verità Ferrari kellhom ġiex armi kontra arma waħda tal-McLaren u nistgħu ngħid Ferrari kellhom it-tielet arma u naħseb l-iktar waħda kruċjali fil-verità meta jkollok strateġija għax tista' tagħmel strateġija tajba ma jekk m'għandekx il-karozza hemm limitu ta' sa fejn ħatwassallek. Iżda ovvjament bl-istess mod jista' jkollok karozza tajba u tagħmel strateġija ħażina. Il-Ferrari kienet iktar veloċi, kellha race pace aqwa, naħseb ma spikkax fil-bidu għax fl-ewwel round ta' pit stops Lando Norris daħal kmieni u hekk tellef lil Carlos Sainz l-opportunità li jaqbżu b'undercut. Fil-fatt Carlos Sainz kien ġeddet ukoll kif tiftakar fl-ewwel parti tant tajjeb ħafna. Ġedded baqa barra mhux ħażin u mbagħad daħal baqa barra naqra oħra u dara u xorta kien pjuttost qed jaraq il-Lando Norris sakemm ma kienx lex minn daqshekk kbira l-vantaġġ li kellu fuq it-tajjer. Tieni ħaġa di actually tal-pace deret bejn Oscar Piastri u Charles Leclerc. Charles Leclerc niftakru li beda ftit iktar lura fil-grid. Beda fit-8 post, iżda ejja ngħidu li ħadd 7 post kważi mill-ewwel. Kif is-7 post kellu traffiku u kellu l-Oscar Piastri quddiem. Oscar Piastri daħal veru kmieni bil-biża li Charles Leclerc. Bej bil-biża li Charles Leclerc jipprova l-undercut u bej biex u jipprova undercut fuq Alonso li kien quddiemu. Imma daħal kmieni weħel f'ħafna traffiku, veru, f'naqra traffiku, iżda iktar minn hekk ma rridux ninsew illi xorta bil-kemm Charles Leclerc f'dak l-istadju meta eventwalment daħal kien mil qudiem Oscar Piastri, anke ħareġ qudiem George Russell li ma ninsew anzi veru li George Russell kien warajh. Qabel imma Charles Leclerc kien ħafna iktar veloċi minn Piastri u l-istess u mbagħad ovvjament Charles Leclerc billi ġeddet effettivament ġittini arma tal-Ferrari fejn kellhom Carlos Sainz kontra Lando Norris. Jien naħseb xorta kien jaqbżu għamel Norris fejn daħlet it-tieni stop. Kien jinqabes u għalhekk ma naħsibx li l-podju kienet mor 100 mill-McLaren għalkemm forsi tiderek naħseb McLaren ma kellhomx il-race pace veloċi biżżejjed biex jikkompetu mal-Ferrari, speċjalment u naħseb din speċjalment illum toħroġ ċara naqra iktar billi kienet two-stop race għax telqa li tinvolvi generally speaking two stops insa vera li fil-bidu kellna red flag ħabba incident ta' bejn Daniel Ricciardo u Alexander Albon. Toħloq ġiex stops kontra waħda toħloq iktar varjazzjonijiet, allura fil-verità naħseb għamlu x'għamlu l-McLaren at that point Lando Norris il-podium xorta kien ħajintilef. Fil-fatt u xorta tal-Carlos Sainz, Lando Norris, billi daħal kmini għattieħax Carlos Sainz baqa barra jidri li 10 dawrit iktar. Carlos Sainz ħarreċ barra Lando Norris, ma Carlos Sainz bat kellu il-vantaġġ tat-tajjer li fil-verità enitu biex jaqbes il-Norris pjuttost faċli u anke jaqbes il-Leclerc u għat-tielet postu. U kifetlek anke kieku forsi baqa barra naqra oħra, per esempio ġiex tliet dawriet speċjalment, qatt ma kien jaqbes il-Leclerc għax Leclerc effettivament dawwar it-telqa tiegħu minn two stop għal one stop, pace kompetittiv ħafna, jiġifieri fil-verità tista' tgħid kien ġatilef fil-podju dak il-ħin, irrispettivament ta' x'għamel għax anke kieku baqa barra ġiex dawriet talilu nnifsu tajjer advantage. Ġiex 3 laps mhumiex neċessarjament ħafna jekk m'għandek xi karozza super veloċi fej l-avversarju tiegħek. Qed ngħidu hawnhekk bejn McLaren u bejn Ferrari. U Carlos Sainz xorta seta' jġeddet
8 laps, speċjalment jekk għandek il-karozza favorik, u ma offset bizzejet, tire advantage bizzejet, billi tibqa iġġeddet u mbagħad tidħol iktar tard. Ġifieri verità għalhekk ma naħsibx li il-podium tilef illum. Meta biex ngħidu hekk fil-qosor, meta il-performance advantage hija combination tal-karozza u t-tires. U naħseb jiena tant kellhom performance advantage bil-karozza waħedhom mill-Ferrari li eventualment speċjalment la darba Charles Leclerc irnexxielu jikkonverti two stop għal one essenzjalment bil-race pace competitive tiegħu. Tires jekk m'għandekx il-karozza tista' jkollok tire advantage ma m'intix ħadd tagħmilha kbira qatt m'int tagħmilha kbira biżżejjed biex tkun tista' telep l-avversarju u jien sinċerament bekk ma naħsibx li tilfu l-podium McLaren illum. Grazzi ħafna Antonello u nsellem lis-segwaċi kollha ta' Kamra Sportiva. Paċenzja, grazzi Andrew ta' din l-ispjega dettaljata li tajtna fuq il-raġunijiet għalfejn il-Ferrari ħadu l-podju fl-aħħar mill-aħħar naħseb li kellek raġun, Ferrari għandhom pejs aħjar minna biex tagħmel naħsbu għat-tellieqa li jmiss. Mela ħalli nippruvaw ma ntawlux ħafna li diġà ħadna ħafna ħin. Riżultat tajjeb ġabu Yuki Tsunoda fuq l-RB illum illi ħadu punti ieħor Tsunoda ġo pajjiżu li kien wieħed mill-iktar sewwieqa popolari li kien hemm fost il-folol ġustament. Alonso reġa' ġab 6 post kredibbli għat-tim tal-Aston Martin, ma nistax nifhem meta Lawrence Stroll se jiftaħ moħħu u jipprova jsib xogħol alternattiv għall-ibnu, il għaliex jekk l-Aston Martin għadhom lura huwa proprju li fatt qed isuqu b'sewwieq wieħed. Jiġifieri u naħseb li kkaverjajna prattikament il-min kellna nikkaverjaw. Malajr il-klassifika tas-sewwieqa fit-tmiem il-Grand Prix tal-Ġappun, Verstappen l-ewwel b'77, it-tieni Perez 64, Leclerc 59 jitla fit-tielet post, Sainz 55, Norris 37, Piastri 32, Russell Alonso 24 u l-kumplament tas-sewwieqa qegħdin tarawhom hemmhekk fil-faxxa ta' isfel rigward il-klassifika tal-kostrutturi. Tal-inqas ir-riżultati mandra li ġibna l-McLaren illum. Probabli jgħinuna nsaħħu t-tielet post l-Aston Martin qiegħda punt wara l-Mercedes fil-waqt li l-V-Carbs du punti ieħor f'dik it-tellieqa vitali illi naħseb se jkollna din is-sena għas-sitt pożizzjoni kif qegħdin taraw il-grafiċi hemmhekk. Last fuq il-Grand Prix taċ-Ċina ħejkollna f'issa oħra, suppost ser ikollna aġġornament tal-karozza, nisperaw li dal-aġġornament jaħdem ħalli forsi nitu imqar rib il-Ferrari u nibdew nibdu regolari għal-podju. Biss jiena xorta nibqa' nisħaq li ċertu lezzjonijiet għadhom ma jridux jiġu il-kelma żattija ċertu lezzjonijiet ma jridux jitalmuhom. Having said that, issa li kien li sar għallomenu spiċċajna t-tnejn fil-punti sew Boskar u sew Blando nisperaw illi fiċ-Ċina forsi x-xorti titqilna. Mela jiena għallum parlajt biżżejjed, issa se nħalli il-mikrofonu fidejn il-YouTubers tagħna, mhux qabel ma mmorru l-wafqa sira ta' riklami warajja jidħol Kert bil-logħba Arsenal Brighton tal-bieraħ jiena nerġa' narakom għada għall-analiżi ta' Udinese Inter nisperaw biss illi din id-darba ma nkun qed nagħmel video nara iktar bid-bissima u mhux isni wiċċi laskri bħalma kont illum. Take care ħbieb, forza McLaren, almenu ħankomplu nsaħħu t-tielet post, nisperaw li aġġornamenti
jaslu fiċ-Ċina u jkunu effettivi biex nibdew risqin lejn dik l-ewwel rebħa li Porta għad inqis bħala target għal din is-sena. Take care, narakom għada, riklami u kert warajja. Il-Binkies by Pizza Madness tal-Pjetà issib pizzas bi kwalità maħduma bl-idejn u fil-forn mingħand chefs bis-snin twal esperjenza. Pizzas tradizzjonali bħal margherita, capricciosa u marinara, kif ukoll oħrajn innovattivi bħal mango pork, seafood u pizza tortellini. Dawn il-pizzets issibhom għal prezzijiet veru konvenjenti li jista' jilħaq kulħadd. Għalhekk jekk għandek il-ġuħ u aptit ta' pizza tajba, ġaqna li ntiqsa l-luqaf tal-Pjetà u morru nieħdu pizza tajba minant Binkies by Pizza Madness. Għal pizzets ta' kwalità, prezzijiet għal but ta' kulħadd. Nilaqkom Miekert, YouTuber tal-Alsa, programma għal Mixum, fejn ma'kom ħankun nitkellem u niddiskuti dwar il-roba tal-bieraħ bej Brighton, Hove Albion u Arsenal. Kienet logħba diffiċli, żgur li Brighton huwa tim li jagħti logħba kulħadd f'Premier Premier League, deżerbi kulħadd jaf kemm hu coach intelligenti, m'għandux rekord tajjeb dis-sena mat-tim kbar, bispero għal-mod ta' kif jilagħbu l-futbol ma ninsewx x'kienu għamlu nas-sena l-oħra, John Emirates, meta rebħu nitleta b'xejn, x'kapaċi jerġgħu jagħmlulna dis-sena, biss però id-dominanza tagħna li għandna bħalissa ftit timijiet jistgħu jimmeċċjaw dan il-livell ta' futbol li qed nilagħbu aħna. Rajna formazzjoni kemm xejn differenti minn Maludin, daw kienu Raja, White, Saliba u Gabriel, Zinchenko, Jorginho, Rice, Odegaard, Havertz, Saka u Jesus. L-ewwel taqsima kienet kemm xejn kwieta, biss però mbagħad wasal il-gowl il-penalty foul ta' Lamptey fuq Jesus u Saka minn 7 metri il-bot eleb il-gowler Van Bruggen biex tafana u ebxej fil-vantaġġ. L-ewwel ħaf fallejna ħafna chances, ħsibna tkun dik il-partita li fejn ħadd tfalli ħafna chances u mbagħad żgur meta tfallu il-chances they will come and hunt you back, biss però fit-tieni ħaf goals oħra ta' Havertz u Trossard għalqet il-logħba kontra Brighton u żgur għattu bat Madero li ħarġaw jitlu fil-partita wara id-difiża solida li għandna bħalissa ma tajna qatt ċans il-Brighton biex mhux tal-li joħloq ċansijiet biss meta li jersqu lejha rasta wkoll. Qatt ma ngħidin bħalissa għadni bħalna li il-mod kif niddefendu b'11, nattakaw b'11. Hija impressjonanti, tur il-qalb u l-enerġija ta' dan it-tim u Arteta x'instiga f'dan it-tim ukoll. Dat tim tal-Arsenal dis-sena kiber u tgħallem is-sena oħra. Qabel kieku l-bieraħ fallejna ħafna nies kienu jgħidu tibgħatu bi pressure, biss però wara l-logħba tas-City u ta' Brighton bieraħ għalija nuru b'inċar lin-nies li we are handling pressure u m'għandniex l-Arsenal li konna snin ta' qabel fej tkun taf li xi darba oħra ħajfallu. Għandna rekord tajjeb, għandna iktar goler bi clean sheets, ta' xi clean sheet dis-sena, ovvjament ma jistax jieħu l-mertu u biss, nafu x'ħajtem qudiemu, biss però parti minn hekk mhux għandna naqgħu difiża, qegħdin it-tieni goal scorers ukoll fil-klassifika, għandna ħajr goal difference, skurajna iktar,
Mill-Liverpool, għabba l-Liverpool dobbin qas, jgħabu jildu ma' Manchester City. Kollox jista' jiġri, kampjonat għadu miftuħ beraħ, id-darħajna City wkoll rebħu mal-Pelis, l-iskor ta' 4-2. Ma tistax tiżloq f'din il-fażi issa jekk ta' qablek tamjak insomma rebħu u terbaħ ukoll. Sa-aħħar nibqgħu nemmnu xi ħadd minna tlieta ħajżdoq bil-forsi ġifieri mal-ħin, żgur mhux forsi, jalla anku mhux aħna, bħalma ġara s-sena l-oħra, biss però għalhekk dan huwa l-isbaħ lik għaliex jista' jiġri kollox u żgur mhux forsi il-kampjonat ħajbqa' miftuħ sa-aħħar ġurnata. Issa nhar it-tlieta għandna logħba oħra importantissima, l-ewwel leg tal-kwarti tal-finali tal-UEFA Champions League kontra Bayern home. Bayern kulħadd jaf li persa mhux din fil-aqwa forma xejn, għandhom kollha injuries mhux ħażin. Nemmen li kapaċi nġibu riżultat tajjeb u nibdew ngħaddu għal semifinali meta mmorru fir-return leg ġal-Allianz. Rridu nistennew naraw kollox jista' jiġri, għandna tim verament b'saħħtu dis-sena wkoll, kif diġà qed qabel tallimna wkoll it-tim qed jinfunzjona ħafna iktar. Qed nilagħbu stil ta' futbol fej malli ikun hemm overload fuq naħa ta' biex nippressaw nieħdu l-ballun malaj. Hekk il-mod ta' kif huma transitional play jeqilbu l-lob naħa naraw overload naħa l-oħra. Ma nagħtux spazji lil ħadd bħalissa d-duo ta' wara ċentrali Gabriel u Saliba ma nafx min jista' jaqbżhom jiskurja ftit nara strikers li kapaċi jagħmluha bħalissa fl-imkien verament qed jaħdmu tajjeb ħafna, impressjonanti daw il-ġiex players ukoll kemm kibru mentalment, fiżikalment b'saħħithom ħafna, tekniċi wkoll, kalmi fuq il-ballun, għandhom il-flanks ukoll jgħinuhom ħafna, Ben White speċjalment u Zinchenko għalkemm jagħmel ċertu żbalji fuq wara daw it-tnejn jipattu għall-iżbalji li jagħmel Zinchenko. Kif qed ngħidu, jiżbalja plejer jirkuba plejer ieħor. Kulħadd jaħdem għal kulħadd, malli jkun hemm plejer li jeddajjef ħatara li xi ħadd jikkaverjah u bekk turi d-dominanza fit-tim tal-Arsenal dis-sena u ħalej statement jaf ikun statement kbir, però nemmen li bħalissa nagħlaq waħdin fl-Ewropa għal mod ta' futbol kif qed nilagħbu, baqgħanna to prove that we are really in Europe ukoll titterbaħ l-onuri, biss però in terms of football nemmen li aħna l-aqwa tim li hawn bħalissa, dispeċina City, ġifieri City dis-sena u rew ukoll kemm huma dgħajfin. Kontrina il-tajna 3 darbiet, ma rebħunniex minn 3 lobiet, nemmen li apparti City Liverpool ukoll, draw f'Anfield, irbanilhom fl-Emirates, rebħuna fi Carabao Cup, dik il-logħba ukoll jaf ġara wkoll kemm konna sfurtanati wkoll li ma rbaħniex, però Carabao Cup tani ħabes il-kompetizzjoni, jeżu nġildu għalik. Wara Bayern għandna logħba oħra importantissima, Aston Villa home, tkun logħba diffiċli, Aston Villa huwa tim ukoll li dis-sena tiġġiel għall-Ewropa, tim li kapaċi wkoll weġġak, speċjalment bil-plejers personali li għandhom, perdu nistennew naraw issa se jiġri għal dawn ix-xahrej li ġejjin. Grazzi, nsemmi kulħadd, naddu riklami, kif nġorhom riklami ħajidħol Joseph Magri bir-reazzjoni tiegħu bejn Milan u Lecce. Grazzi u nsemmikom.
Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu skassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti, magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla tajba l-kulħadd, għażiż ħbieb, milanisti u segwaċi tal-Kamra Sportiva. Qabel nibda nitkellem fuq il-logħba tal-bieraħ, nixtieq insellem jiena nifforma parti mill-klabb ta' Rabat Ajax, nixtieq insellem il-coaches u tfal tal-kategorija ta' taħt il-15 u taħt 17 sena illi tal-kategorija ġew promossi għal sezzjoni B ta' taħt il-15 meta it-tim tar-Rabat ilu nieqes minn din il-kategorija għal kważi 8 snin. Insellem il-coaches Glembu Sottilu Zekaritanti u l-tfal kollha u l-ġenituri tagħhom kollha u wkoll insellem il-Wayne Demek u l-Frankie Graham u l-ġenituri kollha u tfal kollha ta' taħt 17 il-sena illi illum ħadu promozzjoni għal sezzjoni C. Nispera illi dawn it-teżori rabtin ikomplu jagħmluna kburin u naħseb inserħu rasna illi fil-futur ħajkonna tim tar-Rabat b'saħħtu. Ngħaddu mill-ewwel għall-analiżi tal-partita tal-bieraħ Milan 3 Lecce xejn, komplejna wkoll nżommu it-tieni post u nistgħu ngħidu illi għamilna naħseb waħda mill-aħjar logħbiet. Il-bieraħ ħanibda mill-ewwel ngħidlek għal xiex kont ngħid għal xiex kont kuntent hija għaliex l-aħħar ġiex logħbiet tirrealizza illi 30 miljun li ġew investati f'Samuel Chukwueze is-sajf li għadda fl-aħħar qegħdin naraw il-frott tagħhom wara illi l-bieraħ ħa il-man of the match meta assista l-ewwel gowl ta' Christian Pulisic u mbagħad skurja 2 b'xejn ġiru u pass kbir ta' Adli illi Leao għamel l-iskor 3 b'xejn. Naħseb illi fl-aħħar qegħdin naraw dak it-tim illi jissejjaħ il-Milan għalkemm hija tal-twisq biex nerġgħu nitlu fil-ġlieda tal-kampjonat għax ovvjament id-distak bejna u bejn l-Inter huwa pjuttost qawwi, però qegħdin insaħħu it-tieni post u hemm min jgħid illi t-tieni u r-raba' mhux l-istess le mhuwiex l-istess, nfakru wkoll għal moġġiet fis-Super Cup min jiġi t-tieni ħajkun qed jieħu wkoll 24 miljun għaliex is-sena d-dieħla se jkun qiegħed jikkompeti fl-Arabja Sawdija għas-Super Cup. Wara l-aħħar logħba speċjalment tal-bieraħ ta' Milan 3 Lecce xejn, onestament kont naqam beżza Lecce kien ilhom ġiex logħbiet ma jaqalaw gowl u
il-bieraħ ovvjament toħroġ imbessa huwa tim żagħżugħ, tim b'enerġija, tim illi qed jaħdem biex iżomm postu wkoll fis-Serja A u naħseb l-esperjenza li kellna magħhom fl-ewwel round fejn spiċċajna draw ta' 2-2 u setgħu wkoll rebħulna fl-ewwel round il-bieraħ naħseb għamilna dik li tissejjaħ ir-revenge. Jiġifieri ma kien hemm l-ebda plejer li kien ħażin, it-tim kollu ħaqqu fuq 7 kellna l-fej ukoll fejn niskurjaw ħafna iktar meta ġab sejf tajjeb ta' Pulisic il-gowl l-lasta ta' Teo u laqa fuq il-linja d-difensur ta' Lecce id-daqqa ta' ras ta' Luka Jovic, però ovvjament importanti l-ġew 3 punti u saħħaħna postna fit-tieni post. Jiġifieri naħseb dan is-season għamilna improvement ħafna mis-snin ta' qabel, niftakru l-sena l-oħra konna ġejna il-5 jiġifieri ma konniex dħalna Champions League u milli kif qed jidhru l-affarijiet s'issa ovvjament it-tiġġija sal-barku jidher li ħanitlu fit-Champions League komdi. L-unika ħaġa illi jekk ikolli nsib ix-xara fl-aġina dwar il-bieraħ kien hemm mumenti fejn id-difiża infixlet naqa' mhux ħażin, jiġifieri affarijiet illi ma naħsibx illi nippermettu illi għandhom isiru, però jiena ħanejt ħaġa, jien ħanibgħat grazzi kbira lit-tim ta' Chelsea fl-Ingilterra, ta' Tomori, ta' Giroud, ta' Pulisic u Loftus-Cheek illi fl-Italja qegħdin jagħmlu logħob sabiħ ħafna u Pulisic skurja xi 12 il-gowl ġifieri l-ħabib tagħna Karim ngħidlu smek għandkom xi plejer ieħor let him come. Ovvjament Pulisic naħseb dan huwa Pulisic illi konna qegħdin naraw mal-Borussia Dortmund. Ovvjament fuq Mike Maignan għalkemm kellu logħba sabiħa ma' Fiorentina li salvana 3 punti l-bieraħ ftit li xejn kellu x'jagħmel però ikkomunika tajjeb ħafna mad-difiża u evitaw azzjonijiet perikolużi mill-Lecce li f'dak li ġara xi 7 minuti ma naħsibx illi kien hemm xi azzjonijiet li setgħu jgħidu illi kien hemm periklu kbir. Dik li qed nipprova ngħid jiġifieri l-periklu qed ikun evitat. Ovvjament, u l-bieraħ seraħ ukoll ħafna players, speċjalment lejn l-aħħar għax kulħadd jaf illi nhar il-ħamis ħanilqgħu lir-Roma ġewwa San Siro għall kwarti tal-finali tal-Europa League u mhumiex ir-Roma illi labna kontrihom fi frar li għadda ġifieri mhumiex ir-Roma ta' Jose Mourinho. Kulħadd jaf illi De Rossi għamel kambjament kbir fit-tim ta' Roma u l-bieraħ jiġifieri rebħu d-derbi bl-iskor ta' wieħed xejn jiġifieri il-moral tat-tim ta' Roma qiegħed hemm, però kulħadd jaf illi il-Milan fl-Ewropa huma l-Milan, però mbagħad fuq il-logħba nilħqu nitkellmu aħjar. Għandna naqa' kummenti Xarlo Antonello Gisella Antonelli, grazzi Joseph ma ħallew Joseph from xejn il-forza Inter. Xarlo Ġisello maħbib tiegħi sew ġifieri dejjem jagħtu support it-tim tar-Rabat u t-tifel tagħhom u sħabu li jifforma parti mill-kategorija ta' taħt 17 sena llum ġew promossi bħalissa din jiċċelebraw biex jieraq u nittama li daw it-tfal ikomplu jtuna il-pjaċir biex ovvjament xi darba naraw tim tal-kbar tar-Rabat kompetittiv li braħu wkoll tim tal-kbar rebaħ il-logħba 2-2 kontra r-rivali bdina. Inkomplu fuq il-bieraħ ġifieri Teo Hernandez kien passoltu brillanti, Calabria wkoll għalkemm kien hemm xi naqas żbalji, però ovvjament għamel xogħlu tajjeb u naħseb il-bieraħ Yassin Adli naħseb Pioli ħlielu sena minn ħajtu meta ma labu xejn u issa il-bieraħ speċjalment kien ir-raġel li għalija ħoloq ġiex ghost kemm ta' Giroud il-corner u l-pass tajjeb tal-lejaw. Tkellem Ambrosini u qal li iftakar fil-pass li Rui Costa kien ta' lil Shevchenko
fl-2003 meta qlajna l-Inter mis-semifinali u morna biex ħadna iċ-Champions League tal-2003 kontra il-Juventus. Skużani sur editur fakkartek imma kienet parti mill-logħba. Jiena ninsab kuntent kif qiegħed jissettja t-tim, però issa ħaniddevja naqa' minn fuq il-logħba. Qiegħed jintqal li Stefano Pioli se jkun ikkonfermat bħala coach ta' Milan għall-istaġun li ġej. Fil-bidu jiena kont ngħid li jrid jinbidel. Però minn kif rena minn Jannar law kull ma ħar rebaħ kollox, rebaħhom il-lob kollha, tilef mal-Atlanta tal-Koppa Talja, tilef mal-Monza 4-2 u draw Bologna Atalanta ġiex logħbiet illi kellna nerbħuhom, jiġifieri klifna ħafna punti nemmen illi kieku bżajna għall-punti kollha nemmen illi ċ-challenge għall-kampjonat għad hemmhekk mal-Inter. Però jiena m'għandix xejn kontra Stefano Pioli tagħna Scudetto ġifieri wassalna semifinali taċ-Champions League, qiegħed ukoll jiċċenġa fl-Europa League. Saħħaħ postu fit-tieni, ġifieri din ħadd tkun it-tieni darba illi ġiet tieni minn doħaq il-Milan daħħalna fl-Europa League wara ammont ta' snin neqsin mill-Ewropa, jiġifieri għamel, però meta nara ċertu players bħal Xalanoglu mal-Milan m'għamel xejn mal-Inter u brilla, De Ketelaere l-istess. Għadli jisset jilgħab Gabbia, nsemmu l-Gabbia, bagħtu mal-Villarreal għax ma kellux fiduċja fih. Meta kien imweġġa Tomori Alla ħares ma kienx hemmu. U nemmen illi għandu jibqa' mat-tim temmen u għandhom isibulu kuntratt. Imma bħalissa fuq il-kuntratt ta' Gabbia nilqu nitkellmu bħalissa l-main target huwa l-kuntratti ta' Mike Maignan u Theo Hernandez il-klabb bil-mod nemmen illi il-qudiem ħajġeddu aħna m'għandniex djum kbar biex ma nġeddux ġifieri, m'għandniex kważi biljun dejn ġifieri biex ma nġeddux ġifieri naħseb illi Theo Hernandez u Maignan posthom huwa bil-flok aħmar u iswed. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi ġifieri, grazzi intom li kontom magħna, nixtieqilkom il-ġimgħa tajjeb jiena nerġa' nkun magħkom nhar il-ħamis li ġej Alla Nazimira l-logħba tal-Ewropa li nistednukom tibqa' magħna għax issa jmiss il-kollega tiegħi Karl Parnis illi ħajitkellem għax ovvjament huwa ferħan għax Roma rebħu d-derbi della Kapitale u nistgħu ngħidu li naħseb kienet logħba l-aktar li kienet mistennija mill-parti tal-futbol Taljan. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi ħafna il-lejl it-tajjeb. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Buonasera! Buonasera!
Aħna rajt jew. Ġallo rossa, kolla lupa sopra l-pettu. Ops, xamilnilom. Hello. Barra Mourinho. Barra. U erġajna ħadna r-ruħ. Umbata wiċ għadhom jibkuħ. Mela, carissimi romanisti, Enon, buonasera. Mela, għal-forsi dawk li ma jafux li il-bira, il-Roma, labu kontra it-tieni tim mhux ta' Ruma, ta' reġjun. Għax il-Lazzjali m'għandhom xejn ġo Ruma, huma reġjun. Jismu Lazio, Ruma aħna hi biss. Biss u spiss. Minix qed nara kbir ta' għax minix it-tip. Għax anke sħab il-YouTubers jien ngħidilhom attenti x'tgħidu. Attenti x'tagħmlu għax fil-li hemm fuq u fil-li hemm isfel. U toqgħodux taraw in-nies dubbin jew tagħmlu pretenzjonijiet. Ifirħu bit-tim tagħkom u tagħtu każ xejn iktar. Mela, għal dawk kollha li ma jafux ir-Roma erbaħna id-derbi della Kapitale l-isbaħ derbi tal-Italja, derbi ikkaratterizzat minn koreografija stupenda u min irid x'nagħmlu aħna tar-Roma bħala support taf kemm fadlilkom kieku ningħataw 5 punti kull sena bħala support u koreografija dawk dejjem naħduhom. Kultant infallu xi waħda. Il-bieraħ anke l-plejers waqt il-ground kif riġna tagħna ta' għax kif ħarġu tal-oħrajn hemm tistħajdek il-Fantozzi jagħmlu koreografija. Sen il-Fantozzi kont inħobbu da ġibi għax kien idaħħalni tnejn. Kif ħarġet il-koreografija tar-Roma minuta u nofs wara l-logħba il-plejers stess iċċassaw. X'manku jixgburi bir-Roma, x'manku jixgburi hemm toħroġ dik il-passjoni. F'għajnieh ground il-bieraħ erġajna. Imma il-koreografija parti mill-spattaklu tal-lob u bil-koreografija ma terbaħx. Biss konninna sentej xotti minn derbi, ifimni. Il-Lazio jaħdu pjaċir jarbħu derbi, għax dik l-unika tagħhom tama tagħhom li għandhom biex jivirħu. Imma il-bieraħ għad-derbi kien hemm preżenti għal-vera. Il-bieraħ għad-derbi kien hemm għal-privera tħabba tar-Rumani mhux ġie għaddi 4 ijiem dak mista euro jew 2 u jiġi jitnellaħ biex ma jgħidux bil-Malti pur. Salute Danielino! Grazie, by the way. Dan huwa Nerone, Amaro de Roma. Ħadd wieħed il-bieraħ u ħadd xi 5 llum. Cheers, ħbib tiegħi tal-Lazio. Għall-erbieħ. Ħafna ferħan. L-aħħar derbi li rajt taħt Mourinho, forsi tiftakruni li rrakkonta, kien derbi li xtaqt li Roma jitilfu. Il-bieraħ meta konna wieħed xejn, il-xaraw jolqot l-asta. Dak il-ħin qalbi taf kif għaddiet issa karozza tal-Formula 1 qed tawwa sanna naħseb ħajlaq liċ-ċens. Għax bżajt. Għax jien għandi filosofija. Il-futbol meta titlu fiċ-chances tiġi ikkastigat. U bżajt. Kont ili ma nħoss tensjoni hekk għal-derbi żmien. Għax kont lifta l-imħabbat tim tiegħi. Imma grazzi għal Beniamino Daniel De Rossi rġejt għandu pjaċir. Ħaraq l-10 ma interessanix jekk jew bekk. Aħna Roma mhux xi tim bħal Juve, bħal Inter, bħal Milan dejjem hemm fuq. Tim imma ta' qalb.
U meta bniedem jitlef il-qalb, jitlef kollox. Imma l-bira hemm fajt ma' s-sitta eskwarti u għeddijat u għandi d-nub ma morx narom, imma minħabba l-impenji tat-tifel kalċistiċi tiegħu. Nifhem minix iċ-ċiski jiena, mill-mikżom għandha broċej, so miftit flus li għandi. Nippreferi nonfoq il-flus biex imur nara t-tifel jilagħbu barra, forsi xi darba jirnexxi. Allura ma stajtx imur narahom ir-Roma. Xtaqt ħafna imma il-limiti huma limiti, miraħ li ma nagħmilx u kieku jkollu l-opportunità servu raskom li mmur, imma bej traveling b'xogħol u bej traveling minħabba t-tifel u impenji tiegħu ma stajtx imur. Kien derbi fenomenali, derbi li ta' min jinnota li l-gowl rebbieħ ġi minn Romanista adattat, illum għalija jena Mancini, id-difensur, huwa Romanista adattat. U dal-Purcinelli, għax Purcinelli ta' tal-Lega Taljana, kommedjanti kollhom. U Purcinelli mir-rasam s-sajħajhom. Marda, għax qabad bandiera fej tal-Roma u tal-Lazio tajru. Ir-Romanisti jgħidulhom ġrieden, u vera ġrieden tal-Lazio. Sewa, qabdu u fetħu inkjesta fil-Prokura Federali. Imma meta tal-Lazio, warrajt u hawn il-ħarajjen, meta tal-Lazio ħarġu bil-famużi kori razzisti. Jew xi stampa ten Frank, Anna Frank, għal minnu inti l-istorja għal minn qed nsemmi. Jew inkella b'saluti faxxisti. Il-Lega Taljana ma tkellmitx. Fuq sfottor idu jagħmlu l-arja magħna għax m'għanax tar-Roma. Biss il-logħba ment suppost mhux qiegħda qed titkellem fuq il-logħba bla storja kienet. X'kienet il-logħba l-bieraħ? Mirra l-logħba ra dominju assolut minn tar-Roma, il-Lazio kellhom ftit okkażjonijiet, il-partita kienet bħas-soltu hija derbi derbi. Id-derbi għalija jien nisħelu logħba ċess. Jista' jmur kull naħa, biss ir-Roma naħseb il-bieraħ jiena kellna dak l-edġ iktar fuq il-Lazio. Apparti minn hekk, dawn għadhom ġejjin minn perjodu mhux daqshekk tajjeb, inbidel il-coach u apparti minn hekk allura ma tistenna xejn iktar. Kellna il-forward line kien is-soltu Dybala, Lukaku kien tajjeb ħafna u wara kemm jgħidu vera Lukaku mhix jisħolja. So what? Imma Lukaku qed jieħu fuq il-pista t-tim. Speċjalment tar-Roma li issa qed nilagħbu qishom ġiġġolis, Dybala, Pellegrini. Jien jiddispjaċini. Nara ċerti kummenti u ninħaraq fuq ċerti players. Bil-rispett kollha ċerti nies jaħsbuhom li jifhmu fil-futbol ma mhux jifhmu. Laqas fis-soppa tal-armla ma jifhmu. Jekk il-coach jagħtik rwol speċifiku fl-logħba, irrelevanti inti x'attakkant, irrelevanti inti x'difensu, inti trid issegwi l-istruzzjoni tal-coach. U l-bieraħ għalija Lukaku ma skurjax. Ħajibdew jgħidu għax Lukaku mhux tajjeb il-ħalina dinja. Għax imma Lukaku l-bieraħ tista' tinfu. Beda jagħti ċans it-tim jimmanovra. Jekk jiskurja Lukaku mhux ovvja. Għax inti finalment bil-gols għad erbaħ. Biss il-gowl ġi. U ta' min jinnota il-kaparbjeta ta' Mancini li dan minuti qabel ma skorja kien hemm il-kommentatur Taljan bil-għid li most probably dan ħajnqala minħabba li kien kellu mal-umore. Jiġifieri kien ma jiflaħx. Imma meta jkollok il-qalb u dan hu sigriet fil-ħajja.
il-qalb kollox u d-determinazzjoni, l-skills bih. Imma met inti qiegħed hemm, met inti qalbek u tittat il-100%, tajna ġara. Okkażjonijiet ta' gowst kellna iktar minn wieħed. Fil-fatt, anke fit-tinħaf, kif tiġa semmejtilkom qabel, xaraw il-lasta ta' Ruma mhux iż-17 li qawwiġa. Imma dak il-futbol. Issa, ir-Roma, x'inhu jiġri? Ħafna nies qalu mal-daw jinqalgħu mal-Brighton. Dil-ġimgħa ġie sfida partikolari, ġa l-sfida tal-Europa League, polza mhux jibsa, polza tremenda. Il-Milan, kulħadd jaf min huma l-Milan, biss kellek tgħidli meta r-Roma ġew mal-Brighton kont ngħidlek iktar naħseb ma ngħaddux mal-Brighton, imma darba inħoss speċjalment kif qed jilagħbu r-Roma li mal-Milan għandna dak iċ-ċans żgħir li għandu. Nhar-il-ħamis ħajkonna logħba jibsa, logħba away. Il-ħamis ukoll wara il-partita kemm jien u kemm sieħbi magri il-King tar-Rabat bniedem li nirrispetta għax hawnhekk aħna familja, il-YouTubers hawnhekk aħna familja. Hawn bejnietna ċċett il-ħin kollu tfaqqa. U daqqa naqbdu fuq vit, u daqqa naqbdu fuq skorfina, ma aħna familja. Niċċajtaw bejnietna ma' fusem. Għandi dispjaċir kbir u minn hawn ħanejda fuq il-YouTube channel. Li ħabib tiegħi magri xtaq li morru naraw Roma Milan il-return leg. Bil-qalb kollha ħabib tiegħi konna mmorru. Biss kif tafu jien l-impenji tibni u tax-xogħol minħabba safar jippreferu u ma stajtx. Għax kieku sarah rasek bil-qalb kollha konna mmorru. U tox tinkwieta miegħi Ruma tista' tiġibi flok tal-Milan u tajjad. Għax dan huwa sport. U din it-tweġġani u ħaninġbed l-attenzjoni fuq li ġara nhar il-ħamis. Nhar il-ħamis kien hawn sinjur, xorta sinjur ngħidlu ta' u għadda xi rimarki fuq id-direttur tagħna. U di daħlu għal raskom men. Aħna hekk qegħdin erba' dilettanti niġu nagħtu l-opinjoni u xejn sa grossa. Issa, hawn min iħobb il-Belt, hawn min iħobb ir-Real Madrid, hawn min iħobb il-Barcellona. Imma diri inti ma tistax tosprimi opinjoni. All right. Taqgħu tajru fil-personal, ħudu paċenzja. Fil-każ issegwux. Kieku intom qegħdin hawn issegwu il-YouTube channel tagħna u ndaħluha euro. Hekk storja oħra. Imma aħna qegħdin hawnhekk, erba' dilettanti. Sewwa, neħdu pjaċ qegħdin tim ta' vera. Għax aħna qegħdin tim ta' vera. Kolla naħdmu b'xejn, biex kunu tafu, b'xejn, zero. Fejn illum hawn kulħadd isu l-imġewwa jagħmel kollox għal flus. Aħna isna NGO. Erba' ħbieb. Dak jitkellem fuq l-Inter u jfittex il-blalen fil-qamar. L-ieħor jitkellem fuq ir-Roma u kultant jifraħ għax jirbħu. Imma aħna hekk familja. U mbagħad jiġi hawn xi bniedem bajkju ta' għax tkun bajkju ta' bankina. Tikkritika d-direttur għax għal-opinjoni, il-Marija ħallina Madonna. Naraw nies fuq ġiri l-istazzjon nazzjonali u oħrajn privati. Suppost dawn huma nies imparzjali, imħallsin, ukoll tismagħhom jikkummentaw ikunu ishom qed joqtlulhom in-nanna. Aħseb wara aħna. Ġallo rosta jaħallikom ħammur nieħu ħorb il-kwiet. Sweet dreams. By the way, tinsewx tieħdu ħsieb l-sponsors tagħna u l-sponsors tagħna mhux biex indaħluhom fil-but, biex inkopru l-ispejjeż. Biex tkunu tafu, għax biex tagħmel dawn l-affarijiet spejjeż trid. Ħudu ħsiebhom. Tinsewx ukoll il-YouTube channel tagħna. Apparti minn hekk jien ħaniltaqa' nhar il-ħamis li ġej ma' ħabib tiegħi magri
ħanitkellmu fuq il-lob tar-Roma u Milan. Apparti minn hekk għada ħajkonna lis-Sur Julian Grishti ħajkellimna fuq il-logħba atteżissima Manchester Liverpool u s-Sur Oliver nsellmilhom minn hawn it-tnejn ħbib tiegħi plus ukoll għada ħajkonna il-ħabib tagħna s-Sur Xkembri li ħajkellimna fuq il-Juventus. U minn hawn Iwa, għax jieħu għal-ihda insellem ukoll l-ħabib tiegħi Karim ta' Chelsea u ngħidlu from Pochettino with love. U minn hawn ħantemm is-serata, good night, sweet dreams e forza Roma.